Żgħażagħ f'pajjiżna se jkollhom l-opportunità jiżviluppaw l-idejat tagħhom fi proġetti ta' riċerka permezz tal-Young Researchers Grant imniedi mill-Esplora għal dawk ta' bejn 13 u l-21 sena. Permezz tal-iskema, iż-żgħażagħ se jkunu jistgħu jaħdmu waħedhom jew inkella f'timijiet ta' mhux aktar minn 3 persuni, waqt li mbagħad jinqasmu f'żewġ kategoriji skont l-età, dawk ta' bejn 13 u 17-il sena u dawk ta' bejn 18 u l-21 sena. Il-proġetti magħżula se jingħataw appoġġ matul il-proċess ta' riċerka fejn se tiġi offruta wkoll għajnuna finanzjarja ta' €1000 biex kull proġett ikun jista' jiġi segwit minn mentor li jgwida liż-żgħażagħ tul il-vjaġġ. Is-Senior Director tal-Esplora, Marian Kauki, qalet li l-inizjattiva hi pass konkret biex l-Esplora tkompli tiżviluppa bħala pjattaforma nazzjonali għax-xjenza. Ispjegat li l-interess fix-xjenza għandu tendenza li jonqos hekk kif it-tfal jikbru. Madankollu, meta żgħażagħ jingħataw il-libertà jieħdu sehem direttament u jwettqu r-riċerka huma stess, ikunu aktar interessati u motivati. Matul il-proġett, il-parteċipanti jitgħallmu wkoll jikkomunikaw ir-riżultati, jippreżentaw l-idejat tagħhom u jaqsmu l-arfien ma' oħrajn. Il-Ministru responsabbli Clifton Grima preżenti għat-tnedija qal li inizjattivi bħal dawn juru l-fiduċja fiż-żgħażagħ u jgħinuhom jersqu aktar lejn ix-xjenza, ir-riċerka u l-innovazzjoni. Hija xi ħaġa sabiħa ħafna illi l-Gvern juri fiduċja fiż-żgħażagħ tagħna. Allura qegħdin naraw żgħażagħ minn età tenera anke ta' 13-il sena li jistgħu jikkwalifikaw għal dan il-grant partikolari. Ħajkun hemm ukoll għajnuna finanzjarja sabiex nattiraw mentors li jsegwu il-dawn l-istess żgħażagħ u l-aspett sabiħ huwa li ż-żgħażagħ għandhom il-fakultà u l-faċilità illi jażlu s-settur jew inkella suġġett li fuq jridu jagħmlu riċerka. Il-Young Researchers Grant għandu lan li jgħaqqad it-tagħlim għall-prattika. B'hekk iż-żgħażagħ se jkunu jistgħu jiksbu ħiliet li jmorru lil hinn minn proġett wieħed u li jistgħu jużawhom fl-istudji u fil-karriera tagħhom fil-futur. Dawk interessati jistgħu japplikaw minn fuq is-sit elettroniku tal-Esplora.